Bosta studenti u akkademiċi siru jafu lil Francis Ebeyer mill-kitbiet u drammi tiegħu u mill-istudji li jinkitbu dwaru. It-tim tal-Sinna ltaqa' ma' Damien Ebeyer, bin Francis, sabiex isir jaf lil dan id-drammaturgu aktar mill-qrib. Francis, naħseb appost milli jaħsbu ħafna nies kien jien konna naraw kemm xejn mistħi. Però naħseb Francis kien għamel li bl-arti tiegħu bil-kitba ħoloq ċertu image jisu shield, bispeċi hu jista' joħroġ minna dik il-self-consciousness u daqsxejn ta' mistħija li kellu. Kien bniedem ġentili ħafna, uman ħafna u kien persistenti, bniedem persistenti, speċjalment fejn jidħol ix-xogħol tiegħu. Kważi xejn ma jidħol bejn u bejn ix-xogħol. Jien li kien jiffaxxinani wkoll li pereżempju qed semmejja l-karnival. Kien dak il-karattru bdejjem bil-maskla. Ħadd ma kien jaf eżatt min kien. U kien hemm jisu connection bejnu u bejn Marija ta' faċċata. U kienet jisa qalba maqsuma. Allura kien hemm dawk il-karattri, pereżempju Menz, l-istess. Menz għandek dak ir-raġel li jisu għex ħajtu raġel xiel, u għat jisu għex ħajtu iktar fil-ħsibijiet, iktar f'moħħu, iktar l-ideoloġija ta' x'għandha tkun il-ħajja. Bat kien hemm George minn allura il-kontrast tiegħu. Missieri kien iħobb naħseb jaraf xi ħaġa minn tiegħu stess u jagħmelhom fil-karattri. Jiġifieri jekk toqgħod tistudja x-xogħlijiet tiegħu, jiftaħna qalbiba tal-ġewwieni tiegħu, tar-ruħ tiegħu. U kien iħobb ħafna, ma kienx jgħid I'm a Maltese art writer or an English writer. Kien iħobb jgħid I'm a bilingual writer. Fil-fatt kien għamel monolog jismu The Bilingual Writer as Janus, fejn jesplora l-approach ta' bniedem li kiber tipo b'żewġ lingwi ħin kollu u jikteb fit-tnejn tajjeb. Il-ġabra ta' xogħlijiet ta' missieri ġifieri qed ngħidu manuskritti, corrections, drafts, noti, korrespondenzi, artikli għal gazzetti, short stories. Ara, kwalinkwa ħaġa li kiteb missieri qegħdin kollox għandi. Jien issa li kemm finalizzajt dokument fejn għandi 74 kaxxa bix-xogħlijiet tiegħu u għamilt qisu arkivu tagħhom. Jiġifieri jekk xi ħadd tgħid isma' jien nixtaq nara manuskritt ta' Menz jew ta' Karnival. Jien ikun naf eżatt fejn qegħdin dawn u ngħidlek araw qegħdin. Plus hemm ħafna affarijiet oħra, kif qed ngħidlek dak iż-żmien ma kienx hemm computers, jiġifieri kollox bil-korrespondenza, kollox itri, il-publishers barra minn Malta, meta kien jippubblika l-Amerika, meta kien jippubblika l-Ingilterra, il-proofs jibatulu l-Galli proofs, jikkorreġihom, jerġa' jibgħathom. Hemm affarijiet, pereżempju artikli għal magazines barra minn Malta u Malta, translations b'lingwi oħra, pereżempju xogħol tara ħafna postijiet, l-Italja, Franza, l-Ungarija, Ġapan, Polonja. Ġifieri ix-xogħol tiegħu mexa ħafna. Però issa naħseb wasalt f'ċertu punt li issa la nafu eżatt xemm di-dokument li għamilt. Nixtieq li ikunu iktar forsi aċċessibbli għall-pubbliku għax jien għalija personalment naħseb li jien qegħdin hawn. Ok, vera qegħdin sejf, imma sabiħ li anka student jew akademiku jew riċerkatur. Jgħid isma' ħammur tali post insaqsi għal dawk il-manuskritti, pereżempju fuq naf meta morna l-Melliħa, u nara kif bdija x'inti għandek, kif beda x-xogħol, l-idejat, u mbagħad kif ix-xogħol forsi nbidel naqra. Il-plot tal-play nbidel daqsxejn. Allura inti tista' tistudja pass pass kull biċċa xogħol li kellu kif sar u x'naf jien. U kull anke pereżempju hemm karti fuq l-accounts meta kien tella play il-manual. Jekk kienx competition, jekk pereżempju l-atturi kemm ħallasom.
il-timetable ta' meta kellhom jagħmlu rehearsals, hemm kollox. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.